Ministru, inti kont taf li qabel l-aħħar elezzjoni saret laqa bej il-direttur tal-Cafe Premier u Dr. Joseph Muscat. Li naf jien huwa dak li ġie informat lilna fil-kabinet, fil-fatt tressaq memo fil-kabinet, ingħatat l-informazzjoni kollha li kellna bżonn f'dik id-diskussjoni tal-kabinet u jiena sodisfatt bil-mod ta' kif saru taħdidiet f'livell ta' kabinet magħna l-membri tal-kabinet. Dak il-post huwa post li għandu valur kbir, qiegħed post ċentralissimu, jiena m'għandix dubju li l-gvern se jkun qed jagħmel l-aħjar użu minnu. Jekk issaqsini point blank x'ħajamel bih il-gvern issa this moment in time, jiena m'iniex pożizzjoni nirrispondi, naturalment il-Lands Department ikun jista' jagħti l-aħjar risposta. Ministru, ma tarej stramba però illi f'dan id-deal daqshekk importanti fejn il-gvern ħallas 4.2 miljun lil kumpanija privata, il-gvern għażel li ħalli barra lis-settur pubbliku f'dak li huma negozjati, ħalla barra l-lens, ħalla barra l-artijiet u prattikament dak li hu Prim Ministru għażel jidħolu fil-każ jien nara stramba. Jiena tal-limt waħda fil-gvern jekk id-dum ma tiddeċidi ħażin, jekk tiddeċidi bispeditezza tiġi kritikat ukoll. L-għaġla, Ministru, l-għaġla laqas għandha tfisser li għandek tħallas 4.2 miljun, laqas għandha tfisser li għandek tħallas loans privati ta' kumpanija privata. Jiena niddistingwi bej għaġla u speditezza. Għaġla hija ħażina. L-ispeditezza hija tajba, li wieħed ikollu problema jsolvija, dik xi ħaġa tajba. Dik hija valur li għandna ngħidu li huwa tajjeb. U allura jiena il-fatt li l-gvern kellu fuq ħoġru problema. L-gvern ta' qabel ma solvijiex u dan solvija fi żmien qasir, jiena li dik hija xi ħaġa tajba.